Joe Cassar irriżenja mill-Parlament u Simon Busuttil iddispjaċih. Dan l-aħħar żvilupp fis-saga Joe Cassar seħħ tul il-jum ta' Tlieta meta l-eks Ministru bagħat ittra ta' riżenja minn deputat tal-Parlament. Cassar irreżenja jumejn wara li rriżulta li ħa bi 8,000 euro xogħlijiet fid-dar tiegħu mingħand Joe Gaffarena meta kien Ministru. Iktar qabel kien sar magħruf li ħa karozza u sistema ta' sigurtà. Minkejja dan Cassar qal li rreżenja għax inħolqot pressjoni fuq il-familja tiegħu li mhux lest jaċċetta. Skontu dan għax kien hemm attakk feroċi. Qal li daħal fil-politika biex jgħin u mhux se jħalli assassinju fuqu u żied li jekk il-politika waqgħet f'dawn il-livelli mhux se jkun parti minnha. Minkejja li ma ddikjarax id-donazzjonijiet li ħa, reġa' qal li m'għamel xejn ħażin jew illegali. Pero qal li peress li rispetta wis li Simon Busuttil ma jridx li ssir ħsara lilu u lill-partit għalhekk irriżenja. Qal ukoll li minkejja li mhux se jibqa' fil-politika se jiddefendi jismu. Għal dan kien hemm ir-risposta immedjata ta' Simon Busuttil. Aziz Joe, huwa b'dispjaċir kbir li rċevejt l-ittra tiegħek li biha infurmajtni li rreżenjajt minn deputat tal-Parlament, kiteb il-kap tal-Partit Nazzjonalista li bħal fil-każ ta' Giovanna De Bono iddispjaċih. Fil-fatt, sinqas minn 24 siegħa qabel ir-riżenja, Simon Busuttil kien għadu jsostni li post Joe Cassar kien fil-grupp parlamentari nazzjonalista. La darba m'hemmx element ta' illegalità fil-każ ta' Joe Cassar u la darba m'hemmx lanqas element ta' użu ta' fondi pubbliċi, jiġifieri ir-relazzjoni taqbel jew ma taqbilx hija relazzjoni privata. Liġi ma nkisritx. Ħassejt illi ma setax jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu ta' kelliem għall-kultura imma mhuwiex każ illi wieħed ikeċċi mill-partit persuna għax trat karozza jew għax ħadet xi ħaġa mingħand individwu. Fil-każ Joe Cassar kienu pubblikati wkoll irċevuti fosthom dik ta' Devlands Limited li tikkonferma li tħallset bil-fuel mill-pompa ta' Gaffarena għal xogħol fil-farmhouse ta' Joe Cassar. Minkejja l-irċevuta Cassar qal li ma kienx jaf b'dan u Busuttil jemmnu. Nassigurak illi nemmen lil Joe Cassar. Irreaġixxa għal din ir-reżenja wkoll il-Partit Laburista. Għal ir-reżenja ta' Joe Cassar mill-Parlament ikkonferma kemm fil-jiem li għaddew Simon Busuttil kien dajjef u ma ħax id-deċiżjoni li kienet ovvja li kellu jieħu. Il-Partit Laburista fakkar kif l-ewwel Simon Busuttil qal li Cassar huwa persuna t'integrità, imbagħad lab b'riżenja redikola minn kelliem. Imbagħad qal li ma kien sar xejn ħażin u ma kienx hemm bżonn ta' riżenja u meta affaċċjat bir-riżenja mill-Parlament qal li laqaha b'dispjaċir.